Mija jissa għandu modella, attriċi, tikberu tisbieħ, ħataqblu mijaj, signori. Ġiet iżżurni Rebecca Dimech! Madame! Oh, thank you! Wow! Għet issemmi għala xaħġa. Għala xaħġa. Nafli bħalisser ġajt lura wkoll permezz ta' drama. Ejja, ġajt. Li ma tistax tiżvelalna ħafna fuqha jisimha la rusa. Ħadkun f'Ottubru, però inti ħatagħmel parti. Karattru differenti totali milli nagħmel is-soltu. Ġifieri għalhekk ħadtha bħala challenge għax m'għandux x'jaqsam mal-karattri l-oħra li għamilt. Edha looking forward għaliha. Serju? Komiku? Le, mux komiku, soltu komiċi nagħmel. Le, mux komiku, le. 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 U hekk looking forward ħadd ara n-nies u mbagħad jibdew jaħsbu kiegħek fil-veritu. Mela. Ċabbalta hekk. Ma tafx kif tagħmel tipo karattru jibdew jaħsbu. Dik l-istess waħda tagħmel. Jiġri qed taffettwak deċeduti di? Fem deċeduti kelli karattru normali, saċ mej kienet karattru normali fejn l-oħrajn. Iktar l-oħrajn kienu iktar. Ik li kont naħseb nagħmel iktar komika kienet Stacy f'minn imissu, fis-sens hemmhekk kien karattru naqra komiku mhux ħażin u differenti. Imma mejn naħseb kienet l-iktar uħda. Nagħmel komedija fija jiena nħobb ndaħħaq, nħobb nara nisiet u nħobb nara nisiet ħdu pjaċi. Imma bħala attriċi nħobb pjaċi nagħmel fil differenti wkoll ġifieri. Il-komedi fik, però mbagħad fil-ħajja ta' kuljum. L-istess. Komedjant. Komedjant. Però meta tkun fil- hekk, fil-qoxra tiegħek. Ikun hemm dawk il-momenti li. Sadness jew hekk, iva, ġeneralment min ikun komiku. Jatti ħafna mill-affarijiet li jkun għaddej minnhom bil-daħ billi daħħaq ħafna affarijiet minn da. Ħafna ġifieri hija normali dik hija. Fis-sens inħobb indaħħaq u hekk, imma I have my moments as well. Ġifieri. Inti sirtom ta' żgħira. Ta' 19. Ta' 16 sena. U kif tqis relazzjoni għandek mat-tifla llum? Ifhem, 15 dal-waqt, 15 weeks, ġifieri. Tikber qiegħda. Għax fil-verità iskom aħwa. Iktar milli. Ħafna u thank God għandha karattru vera ddaħħaqni għax ukoll l-istess ħobb iddaħħaq hekk. Għandha karattru differenti minni ħafna, però ddaħħaqni. Ara xi ħlew, tarawkom imma. Imma kuna żgħir u statwala tkosi daqsi. Mek Parigi. Mek Parigi. Issifru wkoll flimkien. Ija kollox, ta' fis-sens anke jiena ninkludija f'ħafna affarijiet, anke noħroġ u hekk rari noħroġ waħdi iktar noħroġ attivitajiet li koll tkun miegħi kull imkien kull fejn mur noħodha miegħi ġifieri. Ikolli nsaqsik iktar personali hekk l-aħħar li kont ġejt ukoll konna tkellimna anke fuq telfa ta' ommu. Illum il-ġurnata kif tqisha ħriġt minna? Ifhem, ma toħroġ minna qatra jien qalbi. Telfa tom dejjem teqbal ommu. Li nipprova nagħmel tinstema forsi ħażin jew kera, nipprova ma mhux ma niftakarx fiha, ta' ma jiena kif niftakar fija nibża li niġi ħażin ħafna. Allura nipprova niftakar f'mument li konna nitqu. Fimt, jow nammel xaħġa għajt minn jafx titħakki ku bħalista edha u fim. U niprofa nfarfara bek biex ma nħuġ. Ma ta' kus sabiħ, li d-dawara f-pozittiva. Niprofa. Aħna ħanajdu, kull minn tilef il-xaħat tal-qalbu, kull ħat tħossu taf kif ma ta' tiftakar fijom. Ma ta' tiftakar għax ħallewna u ek, kisek l-għamma titħata. F-moment ta' dwejja. Ħafna. Allora kemmu sabiħ li niftakru Meta kienu jtuna affarijiet żbieħ, meta kienu jkunu magħna. Eżatt. Jiġri dawn l-affarijiet li għamluna forsi aktar. Jaru, tipprova tbenġilha bil-Malti. Ekk qed nilgħu hemmhekk ritratt partikolari. Ija. Sal-ma mi tal-mami. Naħseb dak l-aħħar ritratt li ħadna flimkien. L-aħħar ritratt? L-aħħar ritratt li ħadna flimkien dak. Okej. U l-iktar wieħed tal-qalbi li għandi. Dak. X'kont niftakar kont ħrixta, għatti leħam morru niklu, xina ħob ħafna spaghetti marinara, per eżempju. U dak ma konniex insajru ħafna darġ, missieri ma jħobx il-ħut.
Għallu għat t-tileja mur nihdu spaghetti marinara tra si post vera tajjeb. U ħattan batwara ħattan mur nihdu. Pas da kunna ħriġajni u t-tifla bis. Batwara, kif mur nadda? Ej. Kif di għamna id-dakina zgulli għedamijak u tajjeb kif għadna l-ewel u kollib għu niftakru fl-affarijiet zbija. All right? Kem inkaddi. Ej, li nxilek. Mxek. Sallu għal-mwari ta' għamet, jek li nkell l-opportunita u l-għu nil-ta' għamaxa u kol. Ejja, għallin dawru s-sujġet. Għan il-għabu l-oba. Biex ġi. Fej s-soltu, miak għatkun differenti. Inti. Għanna raw il-toma tijak l-ewel. Ejsa. Kif inti fit-toma? Nella mażelli ċeċ. Mażelli ċeċ. Inti kwita mbaħt, jek emmijek. Helba mi. Et tħares li l-monitor, u tinkwita gżel ġiċ ċina għal-maskara. Leo. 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 Għanna raw il-loba tal-pizza Petrus, għanna raw kif inti fit-toma. Għanna raw il-loba. Għanna raw il-loba. Ma tanċi derfik ek tħobti. Għanna ġifri għanna ġu. U d-dimek taħt il-bozza mela. Xana għanna t-għajna jgħam. Bil-mot, lele, mux għanna fasom lokom biex inkwitan dimaxħa. Xħata mill-li warajni, eh? Xħata mill-li, xħata mill-li warajni. Mela, ħajtla il-minuta issa, ħallin dewqek bicċa mill-pizza li għandi għawnek u t-taqta ingredient li għandi. Open mouthi. Ah, brava. Ok, slowly. Slowly. Fjall mushrooms. Fjall faqqieħ, proset. Ingredienti juħol. Badam. Bajt, proset, dak l-ingredient. Kem taf. Very good, eh? Kem taf, kem minti brava. Mela, ħan neħkielek bil-mot. Amazing, amazing. Mela, jina ħan tik, sabat qotu da bil-mot u da, xerja ma menti, pero jina ħan tik il-pizza. Ħattin il-pizza. All right, għamila par-baked, xisrit, margarita, capricciosa. Litkun, jien kollu xnikol. Intik marinara, tħopp il-dand, il-tuna. Tajep, mela marinara jgħatijak, lak li tħopp il-ħut. Grazzi l-pizza Petrus, dik jgħatijak. Mela, ħan il-għabu l-loboħra issa. Di vera jeket nħu għost. Pieċi. Għabel ma nilabu għad il-loba, xtaqt n-saqsik, għalix dis il-mara l-lu maċ maħallek tfajla. Il-mara sabiħal għandi ħdejja, l-attriċi brava, modella. Vera, vera. Għaj, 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 ċara, jidina naqra. Dak ġew jiffilmjaw dokumentarju ta' nisa gladiatriċi. Ovvijament ta' dak iż-żmien għax mhux biex kienu gladjaturi rġiel ma kienu gladjatriċi nisa. Ekku. Fuq storja ta' għaldara, tfajla. U ġew jiffilmjaw hawn Malta pers li għandna ħafna sets antiki jekk gladiator inħadem hawn. Gladiator kien sena, kien sara. U ġabu ġifieri atturi magħhom Ingliżi, Spanjoli u hekk. U għajtu li għal audition u jiena biża fuq għax għad jiena għifsan ikkompeti speċi ma' barrani. Waħda ġibri l-oħra u spiċċajt, ġibri għamilt zewċ auditions u spiċċajt il-main actress, ġibri għal-dara konti jena. Għet jider issa. Għet tara għahi, għet jider u kol fil-History Channel. Mela. Fil-fat inna l-attriċi għadha dokumentarju partikolari, ija. Mommi ma, kont sammu t-sinsiet naf. Mela, ija, sorry, bu. Mela, jena kont fan kbira ta' Wonder Woman, l-antika ġifiri ta' meta konna zar 1990s, 80s, ċaħġek. Dikkul fil-oddu kont t-fissa ta' umnara. Skoprejt li... Għasab għalek kont għamil l-istanz. Eżat, għaxu bat speċajt nġilet vera, l-maturi vera, da kollox vera, għal-muni u għek kollox, insomma. Un narratur hija Linda Carter, Wonder Woman, propja l-antika. Ġifiri diratni, kommentatu, dal-affarit, ġifiri. Ixraq lek ta' vera, proset, għalli xie esperienza sabiħa li ma nattux minna ta' kulli u bħiġi. Le, għaxxejn, għaxxejn. U ta' jfu kolli, għanka u koll tkompli. Jalla, jalla, posi. Kompli għaddej fija. Jalla. Mela, kif għatlek, għan il-għabu l-loba, mazza, jewaqtali. Kem il Kem tħob, imma xaħġa interessanti, għalli tħob iktar. Għalix, din narawa kontinwament biddel il-luks tagħha. U titfa ħafna ritratti minn jista' jidħol issa Rebecca Dimech tarawha fil-Facebook page tagħha. U daqqa tagħmilha ta' Marilyn Monroe. Ija kemm inħobb. U daqqa tagħmilha tagħmel makeup kollox int. Aha, jiena ma nafx għandi tip ta' wiċċ naħseb komuni ma nafx. Li wiċċ li tista' tbidlu nara ħajjiena. Imma xkun tajba hekk. U minna parrokki lens tislemmu la u timbidel. Ija nħobb ta'.
Għanna raw xtajt għallaw ritratti. Ejja, ħanna. Tijak stess. Tijak. Ma t-sejja waqtar. Ja, dak għaqtali vera moġobni. Xwara ftit tfaċċa bil-dbidi. Għaqtali. Għankomplu, għankomplu għallaw ritratti. Dik tafta xiex. Game of Thrones, rajtu. Ok, vera t-ġbaħa. Mazza. Mazza. Iktar. Moġobni. Għommi xinkwi di mazza xdejo ġobni tarri. Ema ta' fu, ija xi dwejja, vera t-nara li ta' dwejja. Iħor, iħor, iħor. Dik mu ta' xej, ma sabiħ dik il-parrokka l-qalbi. Ta' ġobni. Nistara ejva jew lemmin li mazza vera ta' dwejja. Mazza, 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 jek isim għall-loba. Dak kemm make-up look li oġobni. Kemm ta' għamelu. Kemm ta' għamelu. Iktar, iktar, iktar. I parrokka l-viola. Sabiħ, da. Rijana, di. Rijana, ti le, da, kis Mazza u kol. Jazobni, da. Spagnolita, senjora, si. Senjorita, mazzita. Senjorita, mazzita, mi piace, si. Iħor? Si, mi piace anche, bello questo, si. Mazza. Ma jellek il-lumo li jellek il-self-esteem. Isma, t-stawġu li. Mazza, waqta. Tani zohra. Dak taf kon fuq programmi, hor, dak, waqt li t-jamlu li l-make-up. Mazza u kol. Sabiħa, reġda. Mwaj, ma s-sat sabiħu kon. Ej, self-esteem, self-esteem. Għax jħuġbuni dar retratti, kako ma tellajt għor. Fadal niktar retratti. Fadal nispera li, leħi dokra isni huta. Faqa, differenti. Dak taf xisu, dak tal-huta xismu, fish tank. Maħxal li mettajt imma. Fiħi tifakkarni. Fadal li għajja, grazzi. Għala, jtik għad il-laba maħxal għatali. Tal-boħra ġibu l-irġil, mela tijaj. Imma lek differenti. Uaj, ma. Għamilni għad differenti mijak. Il-raġel ek tijak. Il-raġel tijak. Għalissa. Għalissa. Għadna ma l-istess wieħed. Għadna ma l-istess wieħed. Għadna ma l-istess wieħed. Ija, t-bin snin issa. ċej, u. Għadda jgħatta l-ġurnata, rib. ċol? Ifem, fost il-ġimma ma mmurim kieni, ne? Inxol għaddar, fost il-ġimma. Għattar għem meti flasju. Għax taf xidi, għak nispeċa noħroċ, għanka mmur sempliciment kafe, kolli seba mizzana għamur id-dar. Għamur id-dar. Ija, fost il-ġimma le, weekend ija, mbat nibda missib fil-ħodu, noħroċ minn fil-ħodu, we. Ma noqoċ id-dar, ma fost il-ġimma ma mmurim kieni. Fost il-ġimma tal-ġabra. Fost il-ġimma tal-dar, kil, tajjar, trajt naqa televizjon, fimti nekkenħu. L-ewwel għatlu, qabel ma nqux taqt insaqsilek di għax in-nies jassoċjaw mal-karazzu li tkun. Eżatt. Kellek xi esperjenza dwarha forsi kien hemm min ma kellux grazzja miegħek jew viċi versa. Min fejn ħanibdew ma jkollux grazzja miegħi. Għax jażbuni kiesħa u jinna forsi mej kienet fuq meta konna me karattu mej kienet forsi tidher kiesħa jew tippretendew whatever. Imma għadhom jaffettwa illum minn nafsi. Jiena bum marġajt il-mic, sorry. Jiena sorry personalment illum m'għadniex nagħti każ qabel kont noħdom bikbar ħafna. Illum hija kont noħdom bikbar li iqabbluni jew jarawni antipaskaw hekk. Illum fis-sens min irid jista' jipproċa niġi kellimni jkun jaf xi fis-sens kull min anke kelli min jaħdem miegħi li hu darba li rani. Kienu jgħidu li ma kemm kont nagħmlek antipaskaw kiesħa u llum li fiċemplu lili u jfittxu fis-sens fim differenti. Ta' tissir tafa persuna qabel tiġġudika. U speċjalment meta tkun attriċi tagħmel karattri fuq it-televixin. M'għandekx taqsam mal-karattru inti. Xogħlok huwa attriċi qed tagħmel karattru. Nista' nikkonferma jiena mhux għax fiċċe kemm hi qalba tajba. Tantu hekk illi tanti qalba tajba. Di qatt ma semmejta u nsemmiha fil-programm. Darba daħlu fuqi bil-karozza. U min jgħaddi Rebekka. U waqfet, ħallet il-karozza fin-nofs, jina jgħidilkom bl-ikbar serjetà. Ħallet il-karozza fin-nofs, ġiet ħatara ġara, waqfet miegħi ġifieri, u vera apprezzajt, għad nisallum niftakara. U najt, najt, hekk fis-sens. Kemmi mara vera ġenwina u ta' qalb tajba. Thank you. Niftakara, mela, kont diħel għal-programm kombinazzjoni. Mela, skont viċina. Niftakara, ġifieri. Thank you. Affarijiet li forsi inti ma taħsibhomx, però kemm meta tagħmel il-ġiġi kultant. Sempliċi affarijiet żgħar li għalhekk ma tħissux ħafna, ma persuna oħra japprezzaw. Dik dejjem. Nirringrazzjak, nawguralek għal ħafna affarijiet sbieħ, għal la rusa, l-proġetti li għandek, u fuq kollox anke l-ħajja tiegħek. Sell li għattifla għandi u kon rigali. Naf li maġejċ għal xej, ejja. Grazzi għal James Caterers, intu kom u koll il-rigali. Grazzi u koll li għatti li kelli l-kulħat ta' unek l-kru u kif u koll l-nis kolla ta' għana. Għandek u koll rigali, grazzi l-salati preziosi. Għandek u koll il-candy, Dylan's House of Candy, xma ditti għattifla. Għandek u koll prodotti Golden Rose, Goodie Back,
Hobbu l-makeup. Grazzi Beauty Cosmos, il-Jacqueline u Tim kollu. U ħalli bagħtu wkoll ukoll tagħmel back message minant Precious Pearls and Beauty, grazzi Liana, għandek il-Fjuri minant Romano Kassar, l-Ikla, grazzi la Roma Restaurant u kif ukoll għandtuk il-Pizza Petrus li rbaħt l-ewwel fil-logħba tagħna. Tajjeb. Tajjeb. Grazzi li ġejt iżżurni fil-ħadd gost. U nawguralek minn qalbi kif għatlek diġà. Grazzi ħafna. Minn ħobti tieħor. Ħanilta'qgħu ma' Luke Borch, ħankomplu nisimgħu u Ġożmar ħankomplu nisimgħu wkoll aktar kanzunetti li qegħdin magħna fit-tieni semifinali ta' Malta fil-Eurovision Song Contest li nsabu ovvjament li ħassir fl-10 ta' Mejju, it-tieni semifinali fih jkun hemm Malta. Għalhekk ħankomplu nisimgħu aktar kanzunetti li qegħdin jipparteċipaw magħna u fuq kollox nsiru nafu jekk hux ħajgħaddu jew le u kurzitajiet li ma konniex nafu mill-Eurovision Song Contest ta' dis-sena. Minn hawn u vera ftit minuti ġifieri importanti bqgħu hemmhekk. Żommu l-kafe u t-te f'idejkom u l-bqija ħalluh f'idejja.